Partikolari, ġifiri, il-fat li għamilu tlita minnom għamlu zewċ minuti, all right, għazadew d-għoduru mal-lewza u jirrepeturu, pero nistaw nejdu li inneċxilom jimlew, kultant prezentaturi kollu jiddu mal-lewza, ġifiri, kolla għandkom ħafna fajl pozitivi, dawk minn ħajl maħna għurawlu, l-oħrajn ovvjament, għatax għandkom minn għalix xorta tistaw tiġu għara din l-ħolma tagħna. Spekkat anka il-konfidenza tagħhom li għalkemm kienu jidhru li kellhom task naqra diffiċli. Imma kellhom konfidenza biżejjed li ħarsu lejn il-kamera u jiddeliverjaw li kellhom jgħidu. U anka l-apparenza mill-erba li huma deru li għamlu sforz. Ħanaraw proprju permezz tal-ġurija tagħna u tat-televoting il-persuna li ġiet fid-raba post. Tlana. Tajri, għandu 27 punt. Proset, Tajri, Mela, Tajri hemmhekk ovvjament xiftit disappuntat għax illum ma tantx morna tajjeb daqshekk, però xorta aħna palli għadnilu konfidenti ħafna illi għamel impressjonana tul dak li għamel anke fil-ġranet l-oħra. Fit-tielet post. Donna fit-tielet post, 51 punt, hemmhekk qed innaraw fakkarkom li dawn il-punti kienu propju intom u kif ukoll anke il-ġurija tagħna kienu flimkien. It-tieni post, naħseb ma narawhom flimkien, it-tieni post u l-ewwel post. Mamma mia qalbi qiegħda taqta' issa b'daqqa waħda. Il-persuna li ħadd tkun qiegħda tippreżenta programm fuq Net Television fl-istaġun illi jmiss ħadd tkun. Second and first. Flimkien. Toħta nifs kbir, naraw il-James u l-Marcella jistennew ovvjament veċitament anke aħna, ġifieri, jiena asnaf nixtieq inżommhom l-erba' l-huma miegħi, imma l-erba' li huma li b'xi mod jew ieħor jerġgħu jidhru dawn. Nixtiequ aħna nirringrazzjaw ħafna lit-telespettaturi li llum tlabnikom li tibagħtu l-SMS biex tgħinuna f'din id-deċiżjoni u għallulna illi kontu numerużi inkredibbli. Xi ħaġa li napprezzaw ħafna grazzi wkoll Żigana Design. Mela, il-riżultat huwa jiġifieri jekk bil-grafika James 57 u Marcella 65. Ija Marcella ir-rebbieħa tal-widdi tagħna inna niltaqgħu miegħek ġurnata wara l-oħra. Naħseb Marcella m'għandix ma'. Ejja nista' nieħdu naqra kumment. Proset ħafna Marcella. Illum kont naħseb kienet tajba ħafna, kienet ukoll spikkat intom tistgħu tgħidu iktar minni ovvjament. Il-qattom ħafna lill-ġurija, però mhux lill-ġurija biss, però lit-telespettaturi wkoll. Kif qed toħsok sabiħa? Kontenta ħafna, xikod ta' fakken infejħana bħalissa jiġifieri. Li għanda, jek n-nizzommu dak il-xort li kellna, fotogenika ħafna jew teleġenika ħafna. Ġifieri mal-kamera, tagħmel tikkomplementa ħafna. Ġifieri ilha magħha kif qalli kanti. Ġifieri issa llejla b'studio fuq ir-rotonda tal-Mosta. U mur naqra semmek. Issa mura mill-talba jgħidlu thank you bomb. Ġabitlek ħafna xorti. Jiena apprezzajt ħafna permettuni nirringrazzja lin-nowlin tal-kontribut tagħha, tal-fiduċja tagħha, tal-għajnuna tagħha, tal-kummenti pożittivi ħafna tagħha. Verament, naf mhux din biss ta' nitna Nowlin, però dejjem kull darba li konna bżonn dejjem lesta li tgħinha grazzi mill-qalb Nowlin. Gordon, jiena nibqa' ngħidlek thank you taf jieħu paċenzi ħafna bija Gordon inti ħnaqbad naqbad naqra miegħu. Kalla jrid Gordon ħajbda jieħu ħsiebek u niżgurak illi you'll be in very, very good hands. John, l-esperjenza tiegħek kienet m'għaddejniex ma konniex nistgħu ngħaddu minn ira, grazzi. Dejja taf. Charles, fis-saħħa tiegħek illum ftaħnilhom ukoll idea ġdida, jekk forsi fejna fina, forsi jixtiequ jiġlu għar-radju għandkom il-persuna nkarikata minn Radio 101 hawnhekk, jiġifieri forsi ma nafx forsi minn din il-parti tal-lejla joħroġ ukoll żwok ieħor minn jaf. Jiena ta' naslej la' Roger, dak sejra kiena minna u 30 sekund uħar ti' kumf kontra l-ħin. Jiena ma' ta' flik, na' ta' Ok.
Nis, u ġifiri? Ejba, ġifiri importanti, hemm l-appuntament ma' Karlo Borbolaġi. Mela, intom morru segwu il-program kontra l-ħin, nerġgħu ngħidu proset lill-Marcella, proset lill-James, proset il-Donna, proset il-Tajrin. Kieku jien nista' nżommkom kollha miegħ ħbieb taf kemm ħobkom, taf kemm ħadd jiġir bikom u taf kemm pruvajt milli stajt għandkom kemm stajt minn qalbi. Kienet esperjenza verament sabiħa li għalija soddisfazzjon personali illi rnexxielna nwasslu deh fid-dar tagħkom. Nħallu, nifqu. Jiena nfallu l-ġimgħa l-aħħar wieħed hekk. Of course, għadna ma nafux sejx il-ġimgħa dieħla, ma jridux jgħidulna. Aħna l-ġimgħa. Ekku. Jiena narakom dejjem jekk għalajt nhar tnejn li ġej fil-5 u ftit minuti programm ieħor Malta l-lejla min-naħa tagħna l-kol.